Il-Gvern jida l-ewwel strateġija nazzjonali għal prevenzjoni tas-suwiċidju f'Malta. Dan id-dokument għandu lan li jsaħħaħ il-prevenzjoni, l-intervent bikri u s-servizzi ta' appoġġ għal persuni li jkunu f'riskju li jneħħu ħajjithom b'idejhom. Il-Ministru għas-Saħħa Ġoettina Bela qal li kull każ ta' suwiċidju jirrappreżenta traġedja kbira li tolqot fil-laħam il-ħaj, mhux biss fuq il-persuna iżda wkoll fuq il-familji, il-ħbieb u l-komunità kollha. Għalhekk sostna li l-prevenzjoni tas-suwiċidju trid tkun responsabilità kollettiva li tinvolvi lill-Gvern, lill-istituzzjonijiet u lis-soċjetà. Għandna ikollna iktar recruitment ta' nies li jaħdmu magħna fis-servizzi tal-psikoloġija, s-servizzi tal-psikjatrija. Tfassal ukoll kif persuni li ikunu at risk li ikollhom suwiċidju nistgħu nipprevjenu dill-okkorrenza fihom. Tfassal ukoll gwida kif il-Gvern u l-istituzzjonijiet tal-Gvern jistgħu jaħdmu ma' NGOs u stakeholders mill-privat biex inwasslu il-messaġġ li hemm għajnuna u dawk il-persuni li jħossuhom f'xi tip ta' inkwiet u qed jikkontemplaw li jikkommettu suwiċidju ikellmuna ħalli aħna nkunu nistgħu ngħinuhom. Il-psikjatra Anton Grek spjega kif wieħed jista' jgħin persuna li tkun għaddejja minn problemi ta' saħħa mentali u tkun qed tikkontempla suwiċidju. Sfortunatament ħafna nies minħabba l-istigma jew għax laqqas jafu li għandhom problemi ma jersqux lejha. Jiġifieri jekk aħna naraw xi ħadd għaddej minn xi diffikultajiet, jekk ngħinuh jersaq lill-għajnuna u nofruluh biberija, inkunu qed ngħinu ħafna. Għalli min jixtieq jitgħallem aktar kif jista' jintebaħ persuni f'riskju, il-Gvern għaddej bi proġett mal-Kunsillu Lokali fejn qed isiru korsijiet apposta madwar Malta u Għawdex.